Il-Ministru għall-Inklużjoni u Volontarjat nieda inizjattiva ġdida li se tagħti ċans lil professjonisti u kumpaniji jagħtu s-sigħat ta' servizz lil laqdiet volontarji tal-għażla tagħhom. Il-Kap Eżekuttiv Mauro Paċi para skandalo qal illi realtajiet ta' ħafna qdiet volontarji l-aktar dawk żgħar juru li ħafna drabi ma jkunux jaffordjaw servizzi professjonali u li għaldaqstant b'din l-istruttura s-sigħat li ser imorru għand dawk laqdiet li l-aktar għandhom bżonnhom. Il-Kummissarju għal-Qdiet Volontarji f'Malta Ġezmon Saliba qal li s-settur tal-volontarjat tant avvanza li jeħtieġ is-servizz professjonali. U dan ikompli jgħin biex il-settur tal-volontarjat ikompli jagħmel dik il-qabża l qudiem li qed nistennew minnu kulħadd għaliex illum nieħdu servizzi ta' kull livell illi jmorru ilin mid-dilettantiżmu imma iħarsu lejn il-settur tal-livell li llum laħaq anke grazzi għal diversi inizjattivi, fondi u policies li qegħdin jiġu adottati madwarna. Il-Ministru Giulia Farrugia spjegat kif dan il-Bank Volontarju ProAct mhux biss huwa inizjattiva ta' volontarjat imma pjattaforma ta' trasformazzjoni soċjali li tqiegħed il-valuri tal-ġustizzja u s-solidarjetà fiċ-ċentru tal-iżvilupp nazzjonali. Żiedet li l-ProAct tirrifletti l-impenn lejn il-Viżjoni Malta 2050 b'mod partikolari l-pilastru tal-inklużjoni soċjali.